Għat-tieni darba f'din il-leġislatura, il-Gvern ħabbar roħs fil-mediċini li din id-darba hu mifrux fuq 23 mediċina differenti. Ir-roħs jilħaq sa massimu ta' 40%. Fil-lista tal-mediċina mraħsa hemm dawk għall-kura ta' bosta mart u kundizzjonijiet, fosthom mart tal-qalb, mart mentali u psikoloġiku u ġieħu infjammazzjonijiet. F'konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-uffiċjali tal-Awtorità tal-Mediċini, is-Segretarju Parlamentari għall Protezzjoni tal-Konsumatur Deoda Battista qal li l-akbar traħħis sar f'mediċini għal problemi psikoloġiċi b'roħs sostanzjali ta' 40%, iġifieri kważi nofs il-prezz preżenti tas-suq. Mediċini oħrajn li gawdew minn dan ir-roħs huma dawk għall-infjammazzjoni li ser jorħsu bejn 22 u 29% u mediċini oħrajn li jgħinu f'problemi ta' depressjoni li raw tnaqqis ta' 20%. Il-varja bej 40 sa 73% roħs dirett f'dal-mediċini li ħajbenifika l-pazjent, jibbenifika b'mod għax jista' jkun iktar compliant, allura inti l-fatt li raħaslek il-mediċina iktar ħadħoda l-mediċina imma barra minn hekk għandek effett indirett ekonomiku għax il-pazjent ħajbqalu iktar flus fil-but. It-traħħis tal-mediċini sar magħruf fuq żjara li s-Segretarju Parlamentari għamel fabbrika tal-kumpanija Chemi Pharma f'Ħalfar, kumpanija Taljana bbażata f'Milan u fil-Brażil, u li espandiet l-operat tal-manifattura f'Malta b'investiment 20 miljun euro. Dan l-aħħar il-kumpanija ngħatat ukoll ċertifikat ta' Good Manufacturing Practice għal manifattura tal-prodotti mediċinali. Matul l-istess konferenza tħabbar ukoll id-dħul ta' 15 il-mediċina ġenerika ġdida li joffru l-istess kura bħal mediċini tal-marka. Is-Segretarju Parlamentari Deoda Battista qal li dawn il-mediċini se jidħlu fis-suq lokali bi prezzijiet imraħsa ta' 73% u huma garantiti mill-Awtorità tal-Mediċini. Iċ-Chairman tal-Awtorità tal-Konsumatur, Helga Pizzuto, qalet li l-Awtorità taħdem qatih biex dan is-settur ikun wieħed kompetittiv u jintlaħaq l-għan aħħari li l-konsumatur igawdi minn mediċini bi prezzijiet orħos. Ovvjament, traħis fil-prezzijiet ta' xi ħaġa daqshekk essenzjali bħal mediċina hija importantissima għan-nies in ġenerali. Il-mediċina mhix xi ħaġa li wieħed jieħu b'kapriċċ u allura aħna nagħmlu enfasi kbira ħalli fejn jkun hemm il-lok anki inġibu it-traħis kif qed nagħmlu issa b'dil lista ta' mediċini li se jitħabbar il-roħs tagħhom.